ħazzinuni naqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U fakrukom milli għadna dejjem bil-kompetizzjoni tal-isbaħ tilqu qed noqarbu ja rebbieħ. Ekku minn hawn nirringrazzja lis-sinjur li tagħna ċans nagħmlu għax qed jaħdem fuq il-garax u dawn huma t-toroq illi baqgħu jilagħbu s'issa. Ħbejnilkom l-aħjar waħda u li dik li ħatinqala. Lux li biex jgħati għadem. Ejja, ma xie t-tamen. Senjur, ninsabu fi Triq Indri Borg. Il-sfortunatament ħatħallina l-lum. Ejja, u jekk il-Germanizi għandhom il-Beethoven. Li ma kienx jisma imma kien jagħmel mużika tal-bliħ, aħna l-Maltin kellna lill-Indri Borg. Indri, Indri, Indri. Bil-kartuba furunetta tamborli. Indri Borg kien mill-Belt Valletta fil-fatt wieret fis-7 ta' Jannar u wara bis-sentej b'disgrazzja tilef il-visa tiegħu ma setax jara. Però ma tantx kienet daqse kbira għaliex għavolja ma kienx jara, xorta waħda b'moħħu kien kapaċi jagħmel ħafna affarijiet. Il-ġenituri ta' Indri intebħu illi dan it-tfajjel kellu ġibda kbira li l-mużika. U meta kien għadu żgħir, kienu jindunaw li l-Knisja kien jara fl-istrumenti kollha li kienu qed jindaqgħu. Ekku, fil-fatt il-maestru li ħassiebu kien jismu rull illi għalmu il-flejguta dik li hija l-flawta llum. Iżda mbagħad tallem ukoll il-klarinett li tista' tgħid kien l-istrument li jeċċella bih. Issa, Indri it-tajjeb li kellu li tallem id-doq bozz ta' strumenti. Imma mhux biss, eżempju l-organi, tallem idoqqu, tallem isewwieq u tallem jarmaħ. Kien ġenju mużikali. Indri kien sur mast bravu u kapaċi ħafna li kiteb u kompona ħafna mużika. Imma nistħajkom tgħidu kif għamel dan jekk huma kienx jara. Il-mod ta' kif kien jikteb il-mużika kienet interessanti ħafna. Ta' kellu njama li kien ħaffira bil-lines li kien hemm fuq il-kotba tal-mużika u mbagħad kien ikollu biċċiet ta' xema ta' daqsijiet differenti boċċi u kien ipoġġihom skont kif jixtieq il-melodija tkun. U mbagħad kien jgħid li xi ħadd jiġi iddoqq ilu, jara fejn hemm il-ħażin u finalment jikteba fuq il-karti u hekk kien jikkomponi l-mużika. Nistgħu ngħidu li kienet sistema ta' Braille primittiva. Is-Sur Mast Indri jibqa' famuż għaliex kienu illi waqqaf l-ewwel banet organizzati f'pajjiżna. Fil-fatt moħħu kien dejjem jewden u jaħseb kif jista' jkollna banet organizzati bħal dawk tal-militari, ġifieri li jdoqqu l-istrumenti li normalment issibhom fil-banda militari. Ma' żmien sfortunatament il-banet bdew jgħidu li xulxin banda Indri, speċi li kienet xi offiża għaliex għax kienet l-iktar banda primittiva x'kienet tal-ewwel. Imma fil-verità lil dan Indri Indri Borg irridu nqisuh bħala pionier ta' di tradizzjoni li għadha magħna sal-lum il-ġurnata. U mhux biss tajjeb li semmejna triq imma misna nkunu nafu ħafna u ħafna iktar Sander. Ekku. Indri Borg hu meqjus ukoll bħala missier il-banda Maltija u kien involut ukoll fit-twaqqif tal-banda dir-Rwan ta' Ħażebbuġ u l-banda lil Adam tar-Rabat. U pika li hemm ukoll teżistiqi li mkienet l-ewwel banda. Min jaf. Għalmen għandu l-kanzunetta. Indri, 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 ejja l-banda popolari. Sadan it-tanna jidulkom biex taraw it-toroq illi fadal biex anka t-votawlom jek tixtiequhom jirbħu. Triq San Franġisk, San Pawl il-Baħar. Triq San Pawl, il-Rabat. Triq Sant'Anna, il-Furjana. Triq Sant'Warju, Ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun.